Ġiet konkluża l-fażi ta' kostruzzjoni u nħarġet ċertifikazzjoni uffiċjali tal-binja it-Teżor tal-Ħajja f'San Ġwan b'investiment ta' 25 miljun euro permezz tal-Programm ta' Rkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea sabiex inħoloq dan l-istabbiliment ġdid u teknoloġikament avvanzat għad-demm, it-tessuti u ċ-ċelloli. Il-Ministru għas-Saħħa Ġew Etjena Bela flimkien mal-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzo Azzoppardi żaru din il-binja hekk kif għall-ewwel darba Malta se jkollha faċilità dedikata għall-ipproċessar u l-ħażna tat-tessuti u ċ-ċelloli. Flimkien ma' kumpless ta' clean room speċjalizzati, infrastruttura unika fil-Gżejjer Maltin li mistennija tiftaħ il-bib għal iktar servizzi avvanzati. Sa dan it-tant bdew ukoll il-preparamenti għat-tieni fażi tal-proġett li tinkludi ċentru modern għal ġbir tad-demm integrat mal-kumpless il-ġdid. Il-Ministru Ġew Etjena Bela spjega li fl-ewwel fażi operattiva tiegħu it-Teżor tal-Ħajja se jintroduċi servizzi ġodda importanti f'Malta, fosthom bone banking u cornea banking, biex pazjenti Maltin ikollhom aċċess aktar faċli għal trattamenti speċjalizzati. Huwa qal ukoll li l-faċilità se tkun magħmra għal ħażna tal-plażma biex tkun tista' tiġi proċessata barra minn Malta u mbagħad tintuża mill-ġdid lokalment bħala prodotti terapeutiċi għal pazjenti. Min-naħa tiegħu il-Ministru Stefan Zinzo Azzoppardi qal li l-proġett huwa eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej qed jiġu trasformati f'investiment konkret fil-ħajja tan-nies.